Il-kampnar tal-Pro Katedral Anglikan ta' San Pawl fil-Belt, boli ta' 67 metru, inbena il-fuq minn 170 sena ilu, blużu ta' knaten kbar u fili irqaq ħafna. Kważi 8 snin ilu beda proġett biex jiġi restawrat. Il-perit Charles Xiberras minn AP Valletta spjega li fil-bidu saru studji u testijiet iddettaljati fuq l-istruttura biex ġiet iddeterminata l-ħsara u minn xi xini kkawżata. Qal il-konsenturi ġew studjati fuq perjodu ta' sena b'tagħmir li jkejjel il-movimenti tal-binja u li jenhom jaraw kemm qed tiċċaqlaq l-istruttura. Il-perit Xiberras qal li għalkemm il-pjanti oriġinali ma jeżistux, lista tal-materjali li ntużaw fil-bini semmi l-ħadid. Aktar testijiet ikkonfermaw il-preżenza tal-ħadid fi 8 livelli differenti tal-kampnar, aktarx bil-ħsieb li jirrinfurzaw il-binja. Fuq il-parti tal-wiċċ ta' fuq tal-ġebla kienu tħaffru kanali li fihom tniżlu dan il-ħadid forma ta' staples kbar li ġew ingastati fil-post permezz ta' ċomp maħlul li kien jitferra fuq il-ħadid. Eventwalment il-ħadid saddat u kif nafu tajjeb meta jsaddat il-ħadid jespandi u jikber ħafna fil-volum. Dan din l-espansjoni kkawżat stress kbir fil-ġebel li xpakka u ġew formati ħafna konsenturi. Biex jibda x-xogħol it-tella scaffolding speċjalizzat dawra mejt mal-kampnar, il-perit Charles Xiberras qal li sar sforz biex sa fejn possibbli jitħares l-oriġinal fil-binja u l-bdil ta' ġebel kien limitat għal fejn ma kienx hemm għażliet oħra. L-għan prinċipali tal-intervent ta' restawr kien li nerġgħu nagħtu s-saħħa strutturali lill-kampnar. Dejjem b'rispett tal-karatteristiċi intrinsiċi u tal-valur storiku tal-binja. Mistoqsi kif ġie indirizzat il-ħadid imsaddat wieġeb li inbidel ma' materjali oħra dak il-ħadid li seta' jinqala mingħajr ma ssir ħsara lill-ġebla. Żied jgħid li ħadid li kien font bħal 60 ċentimetru mill-faċċata talla hemmhekk u tgħadda minnu kurrent żgħir tal-elettriku biex iwaqqaf il-proċess naturali tas-sadid. Bħala parti mill-proġett inbnew mill-ġdid l-urni f'kull kantuniera tal-kampnar. Dawn kienu parti mid-disinn oriġinali ta' William Kemp u hemm ritratti tas-seklu 19 li juruhom, iżda mbagħad ma baqgħux jidhru aktar f'ritratti li ttieħdu wara. Ix-xogħlijiet inkludew ukoll ir-restawr tal-istruttura tal-injam li hemm fil-kampnar u li fost l-oħrajn terfa' is-sitt iqniepen li hemm fuq ġewwa. Ġiet installata sistema għal kontra nirien u sistema elettronika ta' monitoraġġ li tieħu kont tal-movimenti tal-binja. L-awtorità tal-ippjanar premjat lil AP Valletta wara li ikklassifikat dan il-proġett kumpless bħala l-aqwa wieħed ta' restawr fl-aħħar edizzjoni tal-Malta Architecture and Spatial Planning Awards.